Quddiem il-Konferenza Nazzjonali tal-General Workers Union, il-Prim Ministru tkellem dwar ta' temi li jolqtu direttament lil ħaddiema. Joseph Muscat mhux biss elenka suċċessi bħar-rata rekord ta' nies jaħdmu, iżda wkoll oqsma fejn hemm sfidi. Hawn semma kif fi żmien li ġej se tkun qed titnieda konsultazzjoni pubblika dwar is-sitwazzjoni prekarja tax-xogħol li l-immigranti fil-Marsa qed jaffaċċjaw ta' kuljum. Huwa fenomenu li aħna issa ddeċidejna li nittakiljaw, mhux ħadkun faċli. Għax ħajkun hemm ħajprova jiżra lejra u d-dubju li jgħidlek mela sewwa ħanħallu l dawn in-nies jaħdmu. Meta ma jirrealizzawx dawn il-persuni bl-intenzjonijiet tajba kollha tad-dinja. Illi meta qed inħallu dan is-suq parallel tal-iskjavi qed nimminaw id-drittijiet tal-ħaddiema f'pajjiżna. Il-Prim Ministru sejjaħ il-General Workers Union oħra u għaqdiet ta' min iħaddem biex jinformaw u jispjegaw lin-nies fuq l-importanza ta' din ir-riforma. Tkellem ukoll dwar kemm il-General Workers Union kien strumentali biex isiru kisbiet storiċi importanti. Semma kif fost oħrajn, il-Union kienet minn ta' quddiem biex għamlet pressjoni fuq il-Gvern ħalli jitraħsu l-kontijiet ta' dawn l-ilma. Traħis qed joffri stabilità lil ħaddiema u lil min iħaddem fl-istess żmien li qed isiru riformi fil-qasam tal-enerġija. Il-Prim Ministru refera wkoll għat-taħdidiet mal-Union biex tkun indirizzata l-problema tal-prekarjat. Fil-waqt li semma wkoll kif dawn l-aħħar xhur intlaħaq qbil biex il-korpi dixxiplinati jissieħbu f'Union, dritt li dawn il-ħaddiema kienu ilhom jissiltu għalih. Fost kelliema oħra fil-Konferenza Nazzjonali kien hemm ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni.